Qatt m'hemmx data stabbilita l-inkjesta pubblika dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia bil-Ministru tal-Intern Michael Farrugia li ħarab milli jwieġeb lil dan l-istazzjon dwar dan. F'rapport dwar l-istat tas-saltna ta' dritt f'Malta ppubblikat f'Ġunju, il-Kunsill tal-Ewropa appella lill-Gvern Laburista sabiex iwaqqaf inkjesta pubblika bil-għan li jistabbilixxi jekk il-qtil tal-ġurnalista setax jiġi evitat. Iżda l-Gvern għadu ma ta' l-ebda indikazzjoni ċara dwar meta se tkun qed tibda din l-inkjesta pubblika minkejja li l-Kunsill tal-Ewropa ordna li din issir fi żmien 3 xhur. Il-ħamis filgħodu waqt inawgurazzjoni ta' vetturi u segways ġodda l-Korp tal-Pulizija staqsejna lill-Ministru tal-Intern Michael Farrugia dwar meta se ssir din l-inkjesta iżda bqajna bla data. Jiena kontent ħafna bix-xogħol li għaddej bħalissa anke meħdan il-Korp tal-Pulizija. Rrid ringrazzja l-Korp tal-Pulizija tal-xogħol li diġà għamlu illi tres. Mela m'intix tweġibni l-mistoqsija. Ċans ħalli nirrispondik. Għalkemm bqajna nippruvaw nistaqsu lill-Ministru dwar meta se tkun qed tinfetaħ din l-inkjesta pubblika u jekk il-Ministru jagħtix garanzija li l-inkjesta ser tinfetaħ qabel iż-żmien stipulat, dan tal-aħħar baqa' jirrepeti l-istess diskors. Però hemm deadline ta' 3 xhur u li diġà qed joqrob, inti tista' tagħti garanzija lill-poplu li mhux ħajaqbżu dawn it-3 xhur qabel ma tinfetaħ l-inkjesta? Jien nista' nagħti garanzija biss li mhux jsir xejn li jxekkel l-investigazzjonijiet. Ma tagħtix garanzija li d-deadline l-inkjesta tinfetaħ qabel id-deadline? Jien nagħti garanzija li l-investigazzjonijiet se jibqgħu għaddejjin u li ma jsir xejn li jxekkel l-investigazzjonijiet. Ġifieri qatt m'għandkomx idea meta ħad tinfetaħ din l-inkjesta? Nista' nassigurak li l-investigazzjonijiet se jibqgħu għaddejjin u mhux se jsir xejn li jxekkel l-investigazzjonijiet ħalli min kien involut joħroġ free. Fl-aħħar ġimgħat il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kien saħansitra offra li tkun posposta l-waqfa parlamentari fis-sajf sabiex issir votazzjoni dwar it-twaqqif tal-inkjesta pubblika. Huwa fakkar li l-Gvern ilu jkaxkar saqaħ biex jagħmel din l-inkjesta u kellu jaqla ċanfira mingħand il-Kunsill tal-Ewropa biex jittieħed dan il-pass. Biex issa il-Gvern reġa' jew aħjar għadu jkaxkar saqaħ u l-ebda dettall għadu ma ġie ppubblikat dwar id-data ta' meta din l-inkjesta ser tibda.